Għal-budget 2017, il-Kamra tal-Kummerċ Awċija qed titlob għazz ta' inċentivi fiskali li jvarjaw minn dawk marbuta mal-proprjetà għal oħrajn marbuta mal-ħolqien tal-impjiegi. Fost proposti ewlenin li tresqu lill-Gvern hemm li ma titħallas taxxa tal-bol fuq xiri ta' proprjetà f'Għawdex u dan għal sena sħiħa. Proposta li qed issir għaliex skont il-Kamra l-effett tal-miżura tal-first time buyers f'Għawdex ma kellix is-suċċess li kellha f'Malta. Bit-turizmu f'Għawdex jikber ukoll, il-Kamra trid tax holiday ta' 10 snin għall-lukandi ġodda f'Għawdex ta' 4 stilel jew aktar u li għandhom aktar minn 100 kamra. Jridu wkoll li ma titħallax taxxa tal-bol fuq beħ ta' art jew proprjetà biex jinbnew dawn il-lukandi. Iridu wkoll li tinsab żona fejn isir theme park u semmew żona f'Taxwejni bħala soluzzjoni li tista' tkun tajba. Fost proposti oħra hemm half tax holiday ta' dak li jitħallas f'Malta għal intrapriżi li jimpjegaw iktar minn 25 persuna foqsma bħal servizzi finanzjarji u teknoloġija tal-informatika. B'inċentiv simili għandu jingħata lil ħaddiema għal 5 snin bil-Kamra tajt inutli jkollna x-xogħol jekk ma jkollniex il-ħaddiema. Proposti oħra huma marbuta mal-GoZo Channel fejn iridu sistema ta' biljetti aħjar u iktar frekwenti. Fostat ta' proposti oħra ma setax jonqos li tissemma l-mina bejn Malta u Għawdex fejn iridu iktar studji.